L-Aġenzija tal-Gvern Infrastruttura Malta lestiet l-ewwel fażi tax-xogħlijiet fuq il-pont pedonali fit-triq it-Tiġrija fil-Marsa. Din il-proġett se jaħseb fost oħrajn għal modijiet ġodda biex jaqdu din il-konnessjoni ma' żoni oħra fil-viċin. Fi stqarrija Infrastruttura Malta qalet li l-modijiet il-ġodda se jinfetħu din il-ġimgħa u se jieħdu post fejn bħalissa wieħed jaqsam it-triq biex il-karreġġjata ta' bejn il-bypass tal-Marsa u l-Ħamrun u triq Aldomoro tinqasam. Dwar dan tkellimna mal-kap eżekuttiv tal-Aġenzija, l-Inġinier Fredrik Azzopardi. Qabel kien isir b'mod perikolus, kien jaqsmu fuq il-crash barriers, alla l-ewwel fażi kienet li nagħmlu dan il-pont li hawn warajja sabiex bekk għadna triq il-ġerrejja man-naħa l-oħra tal-Marsa. Pont li issa għandek it-taraġġ u għandek il-liftijiet u allura persuna jistaqsam b'mod sigur. Jekk imorru ftit iktar l-isfel kellek it-traffic lights dawn ukoll se jkunu qegħdin jitneħħew imma ħloqna rotta wkoll li hija sigura. Qabel kont iddum 10 minuti sakemm tistenna jaqleb il-lajt u taqsam, issa għandek madwar 3 minuti mixi. Azzopardi qal ukoll li fl-istess ħin se jingħalaq l-aċċess għal trejqa privata lejn in-naħa t'isfel tal-karreġġjata li bħalissa hija ta' periklu kbir u ta' riskju għal xi inċident. Dwar din sar ukoll studju ma' Transport Malta li minnu ħareġ kif l-aċċess għat-trejqa privata joħloq ukoll dewmien bla bżonn fl-ivvjaġġar kif ukoll tniġġis eċċessiv. Ma nistgħux nibqgħu nħallu dal-periklu għax anke kif rajna fil-filmati li ħriġna letteralment qed ikollna persuni joħorġu f'nofs triq biex iwaqfu traffiku ħalli trailers kbar ikun jistgħu joħorġu bir-reverse blura fit-triq prinċipali bħal din. Apparti li kwistjoni ta' traffiku imma wkoll qegħdin joħolqu periklu kemm għalihom u kemm il min juża dit-triq. Il-gvern ta' tal-pont u anke t-Turġien li waslu għalih infetħu aktar kmieni dan is-sajf u din il-ġimgħa se jinxtelu l-liftijiet il-ġodda li hemm fuq kull naħa tal-istruttura. Iż-żona se tissebbaħ ukoll b'diversi siġar u arbuxelli.